ikompli trattament bl-ingwanti tal-bellus ta' kull wieħed mill-kollegi tagħhom li jkun żbalja jew falla f'xogħlu. U l-Ministri tal-Gvern Laburista wieħed wara l-ieħor jibqgħu ċassi quddiem l-iżbalji ta' sħabhom anke meta tkun tħallas prezz għoli ħafna għan nuqqasijiet tagħhom. Naħseb il-Ministru Byron Camilleri kummenta ċaru tont dan l-aħħar dwar x'inhija l-pożizzjoni tiegħu, sintendi huwa dikasteru ta' ħadd ieħor, mhuwiex ġust li min-naħa tal-kollegi jikkummentaw fuq dak li qed jagħmel ħadd ieħor, naħseb il-Ministru Camilleri sintendi jagħmel pożizzjoni tiegħu ċara u kummentaw għal dak kollu li kellu jgħid fuq dan il-każ. Ma tħoss li il-Ministru Camilleri għandu jġor responsabilità? Il-Ministru Camilleri tkellem għalih, jiena nitkellem fil-pożizzjoni tiegħi bħala Ministru għall-Finanzi x-xogħol, jien jekk jiġri xi ħaġa fil-Ministeru tiegħi nerfa' dik ir-responsabilità bil-mod li nħoss li jiġri. Staqsejna lill-Ministru Clyde Caruana xi jrid jiġri biex Byron Camilleri jintalab iġor ir-responsabilità. Ridu jmultu 14 oħra ġifieri? Kull Ministru jerfa' u jikkummenta fuq id-dikasteru tiegħu kif iħossu. Mistoqsi allura x'jagħmel bħala Ministru tal-Gvern jekk Ministru kollega ieħor tiegħu ifalli f'xogħlu, Caruana wieġeb hekk. Żgur mhuwiex kompitu tiegħi li mmur fuq Byron jew fuq kwalunkwe Ministru ieħor u ngħidlu jiena x'irid jagħmel. Maħniex fażar. Evidenti li allura l-ebda Ministru jew deputat tal-Gvern ma jħoss li għandu li jett iżomm deputat ieħor responsabbli għal meta jfalli fid-doveri tiegħu. Minħa tiegħu mistoqsi wkoll dwar Byron Camilleri, il-Ministru Aron Farrugia wieġeb lura bl-inkjesti. Tħossi li Byron Camilleri għandu jġor responsabilità ta' dan? Jidilli li hemm l-inkjesti għaddejjin fuq uħud minnhom. Għal darba darbtejn. Hemm inkjesti għaddejjin fuq numru ta' imwiet li kien hemm u wieħed joqgħod fuq l-informazzjoni li toħroġ minn dawk l-inkjesti. Meta ma weġibx staqsejnieh direttament minn se jġorri responsabilità tal-14 il-mewta fil-ħabs, iżda Farrugia ma kellu xejn xi jgħid. Min se jġorri responsabilità ħadd? Waġibtek fuq il-mistoqsija tiegħek jekk għandek oħrajn iweġibhom bil-qalb kollha. Fil-waqt li wieħed wara l-ieħor id-deputati tal-Gvern jew ifarfru milli jwieġbu jew jiddefendu lil Byron Camilleri, il-Prim Ministru baqa' totalment siket u bħalma għamel fil-konfront ta' bosta fosthom Rozjan Kutajjar, Carmelo Abela u Edward Zamet Lewis, issa anke wara l-istraġi fil-ħabs ta' Kordin qed jibqa' jdejh marbutin dwar Byron Camilleri.